Ġejt f'kuntatt ma' rivista fil-1978 meta bħala seminarista fost ix-xogħlijiet konna nieħdu ħsieb ir-rivista tal-ħajja f'Għawdex. Ir-rivista veru kien hemm l-editur, il-mibkilu Anton Dimek, imma kien iħalli ħafna fuqna. U bħala seminarista tal-ewwel sena konna niġu mitluba mod partikolari biex immorru nħabtu l-bibien għal-ħabta ta' Novembru biex niġbru l-abbonamenti. U niftakar dak iż-żmien l-abbonamenti kienu ħafna. Sakemm kont għadni seminarista kienu anki laħqu l-1000 kopja. In-nies kienet tistennija din ir-rivista. Niftakar meta fil-1984 ġejt lura mis-sena intermedjarja, tawni responsabilità partikolari fir-rivista. L-editur, il-mibkilu Anton Dimek, kien talabni biex nieħu ħsieb il-ġbir tar-riklami, nieħu ħsieb il-ġbir tal-artikli u propju kont qisni li t-leminija tiegħu. Niftakar konna morru Malta, niġbru r-riklami, inħabtu l-bibien tal-ħwienet f'Għawdex. Però l-iktar ħaġa sabiħa li niftakar fir-rivista kien meta l-ewwel darba konna organizzajna konkors novelli Il-Ħajja f'Għawdex. Konna tajna direttivi dwar x'nixtiequ mir-rivista minn dawn in-novelli, jiġifieri sitwazzjonijiet ta' faqar, sitwazzjonijiet ta' miżerja umana, sitwazzjonijiet ta' problemi soċjali, u il-novella kienet indirizzata biex tieħu wieħed jew waħda minn dawn is-sitwazzjonijiet. Konna sibna 3 awturi Maltin biex jiġġudikaw u meta intrebaħ il-premju kienu ġew ħafna minn dawk li kitbu il-novelli u kien intrebaħ niftakar minn Alfred Massa. Kien ġew wkoll l-sponsor li huwa Farsins, li kien Farsins, u kien mument anki sabiħ ħafna bħala seminarju. Dak iż-żmien inserta li l-istamperija l-Gozo Press fejn kienet tiġi stampata l-ħajja f'Għawdex qalbet minn linotype għal offset printing. Linotype kien sistema ta' ċomp li permezz ta' dan iċ-ċomp kif jiġi settjat kienet tiġi stampata r-rivista. Meta il-ħajja f'Għawdex saret bdiet tiġi stampata offset, għana konna nieħdu ħsieb anki l-impaġnar tar-rivista. Niftakar li kelli bord u dik il-bord konna nagħmlu l-impaġnar tar-rivista. Kienet biċċa xogħol sabiħa, però kienet toħod li niftakar ħafna ħin. Kont imur inħabbat il-bibien tas-seminaristi biex jagħmlu il-proofreading. U wara li jkunu lesti kont nissettja kollox fuq il-bord u kont imur l-istamperija bil-mutur, niftakar kelli mutur Honda dakinhar ġejju sejr mill-istamperija biex nara fejn waslet ir-rivista. Kienet xi ħaġa impenjattiva ħafna li nista' ngħid, anki rrid ilħaq mal-istudju u kelli wkoll dik ir-responsabilità, però nista' ngħid kien mument sabiħ ħafna. Għax kelli ħafna kuntatti ma' persuni, anki kont nieħu ħsieb ukoll dik il-paġna il-lob fil-familja tal-kompetizzjonijiet, hekk konna semmejna l-paġna, u niftakar anki sa 100 risposta, 100 envelop ta' tweġibiet, konna nirċievu anki sa 100 envelop ta' tweġibiet. Hekk illum nara bidla kbira fir-rivista, però niftakar li fi żmien ukoll kont xtaqt issir bidla. Qabel ir-rivista kienet tkun iktar lejn tagħlim tal-Knisja, iktar artikli spiritwali, u jien xtaqt indaħħal iżjed element Għawdxija, anke l-fatt li t-titlu huwa Il-Ħajja f'Għawdex. Allura kont nieħu ħsieb li nsib xi ħaġa kurrenti Għawdxija biex almenu jibda jidħol iktar sens li r-rivista hija rivista tal-Għawdxija.